Tagħmel sagrifiċċji għal Nagħmel. Mhux tip ta' sagrifiċċji. Ma nikolx ħelu, nipprova nsumu. Mela ma nagħmlux xi ħaġa. Ma tantx nemmen għax jiena naħseb li jekk għandek tagħmel sagrifiċċju tagħmel matul is-sena kollha mhux f'dak iż-żmien biss. Ħafna drabi nagħmel l-mutijaj biex ngħin min għandu bżonn u nara li kulħadd ferħan. Le. Ma tantx nemmen bihom dawn l-affarijiet. Iva, bdejt mill-lum ma nikolx ħelu, pereżempju. Ma tantx nemmen bihom dawn l-affarijiet. Sagrifiċċji sena kollha nagħmel jien. Klux laħam. Kont nagħmilhom xi darba. Nagħmilhom il-ġurnata li għax nispiċċa meta pereżempju nħobb ħafna ċikkulata. U jekk jiena ma nħobbx ċikkulata nispiċċa burdata ħażina, allura nippreferi nikol ċikkulata ma nispiċċax burdata ħażina ma ninfresh ma' ħadd. Jiena issa għandi 82, allura issa ma nidħolx fiha. Mhux ir-randan ifhimni jiena s-sena kollha meta jkun hemm bżonn sagrifiċċju nagħmlu. All right? Sinteddi, ir-randan ħellu and so on aktar nevitaħ. Lesta tagħmel pereżempju 40 jum mingħajr ma tara soap opera favorita tiegħek? No, dik żgur. Naqra diffiċli. Ħafna wkoll. Jista' jkun, sorry li nagħmilha li ma narax il-programm favoriti tiegħi. Tkun lest kieku pereżempju tagħmel 40 jum ma tużax Facebook, ma tużax il-mobile, ma tarax it-television? Diffiċli. Ma jiex nagħmel għax ma sax biex nagħmel għalih. Korrajt, naħseb nagħmilha jirnexxieli kieku kelli nagħmilha. Naqra impossibbli da żminijiet. Tara diffiċli. Facebook orrajt forsi tgħaddi, imma il-mobile sar bżonn illum, mhux kapriċċ. U dan narawhom kbar, ma fil-verità meta naħsbu fihom ngħidu le, il-ħajja tkompli. Dek sagrifiċċji nagħmlu, malli jiena laqt 84, allura anke fuq saqajja sagrifiċċju għasab wara.